Il-problema ta' traffiku, il-bini bla rażan, il-korruzzjoni u r-rejba għal-flus. Dawn kienu biss uħut mill-punti li għamel referenza għal-jom li sqof ta' Għawdex Anton Tewma waqt qudies li fija tfakkar jum Għawdex. Anton Tewma sostna li kulħadd għandu jkun responsabbli għal dak li qed iseħħ madwarna fosthom il-problema ta' traffiku u l-bini bla rażan fil-Gżira Awċija fejn aċċenna għal fatt li Għawdex se jispiċċa jsir kollu ġebel u siment. Hawn appella biex kulħadd ikun responsabbli temilu u mhux kull roqa li jkollu jipprova jibniha. Ma naqas ukoll li jagħmel referenza għal korruzzjoni fejn hawn ukoll saħaq fuq il-bżonn li kulħadd jagħmel il-parti tiegħu u ma jinqabadx f'din ix-xibka ta' ħażen. Monsinjur Tewma qal li llum il-ġurnata il-ħajja tant saret maġġel il-persuni daħlu f'magna ingranata li meta jifqu jaqgħu fi kriżi fejn hemm dik li tissejjaħ id-depressjoni tal-weekend jew id-depressjoni tal-vakanzi illi tfisser li meta wieħed ma jsibx jagħmel il-ħajja tispiċċa bla sinifikat. Saħaq li għalhekk wieħed għandu bżonn il-kelma talla. L-isqof qal ukoll li r-regoli, il-liġijiet, il-pulizija u l-gwardjani lokali mhumiex se jsolvu il-problema li kulħadd jagħmel li jrid għaliex għal kull implementazzjoni tal-liġi se jkun hemm min jipprova jara kif jagħmel biex jgħaddi minn hawn u minn hemm, mod speċjali meta jidħlu l-flus. Għalhekk huwa aċċenna fuq il-bżonn ta' formazzjoni tal-kuxjenza tal-qalb tal-persuna u li jkollna valuri sodi.